Bil-konferma li l-istituzzjonijiet huma maħtufin mill-Gvern wara tweġiba li preżentaw fil-qorti l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, l-Avukat Ġenerali Viktorja Buttigieg u l-Avukat tal-Istat Chris Soller, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg u d-Deputat Adrian Delija preżentaw replika l-kontroprotest ġudizzjarju biex minnu fih dawn l-individwi jibdew jaqdu l-funzjonijiet tagħhom. L-Avukat Ġenerali, l-Avukat tal-Istat u l-Kummissarju Gafà din il-ġimgħa ndikaw biċċari li qed jabdikaw mir-responsabbiltajiet kostituzzjonali tagħhom. Kien għalhekk li staqsejna lill-Ministru tal-Intern Byron Camilleri dwar dan kollu, iżda Camilleri spiċċa jaħrab mid-domandi, jattakka lil Net News u jistqar li l-Pulizija qed jaħdmu b'mod seren. Min qed jorbot idejn il-Kummissarju u ma taħsibx li l-Gvern ħataf l-istituzzjonijiet? Jien naħseb li jekk hemm xi ħadd qed jipprova jorbot idej xi ħadd huwa l-Partit Nazzjonalista. Però mhux dik il-mistoqsija, il-mistoqsija qed min qed jorbot idejh. Il-Partit Nazzjonalista m'għandux jaqsam, fl-ebda ħin ma semmejtu. Qed iwieġbek u sfortunatament iktar tkellimt int fil tkellimt jien. Ħankun qed iwieġbek. Il-qorti qalet li kien każ fraudolenti. Jekk ħatwaqqafni darba oħra ħani jaqaf iwieġbek. Qed nagħtu riżorsi lill-entitajiet li jaqgħu taħt l-intern, f'dan il-każ il-Korp tal-Pulizija u entitajiet oħrajn, sabiex jagħmlu x-xogħol tagħhom mod seren. Intant il-Partit Nazzjonalista insisti li mhux se jħalli aktar lill-Kummissarju tal-Pulizija, lill-Avukat Ġenerali u lill-Avukat tal-Istat jitmexxew bl-ispak minn Joseph Muscat u Robert Abela. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija saħaq li minflok jiddefendu l-interess tal-poplu Malti Wawċi mis-serq ta' aktar minn 400 miljun euro, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali qed juru lin-nies illi bihom u mingħajrhom xorta u li ma jridu jagħmlu xejn għax huma kontrollati.